Id-deputat laburista Rosianne Cutajar u persuna qrib tagħha qegħdin jintlabu biex bejniethom iħallsu lura s-somma ta' 89,000 euro. Flus li ħadu fuq dil ta' proprjetà li kellu jixtri Jorgen Fenek fl-Imdina. Dwar dan ġiet ippreżentata ittra uffiċjali fil-qorti biex dawn il-flus jingħataw lura lil sit il-proprjetà. Is-sit ippreżenta ittra ġudizzjarja fejn talab lil Rosianne Cutajar u l-ħabib tagħha Charles Farrugia jirrifondaw senserija li kienu daħlu. Green Eyes Limited u s-sit tagħha Joseph Camilleri ippreżentaw ittra uffiċjali fil-prim awla tal-Qorti Ċivili fejn spjegaw li l-beħ kien waqa' minħabba l-arrest ta' Fenek fl-2019. Minkejja diversi talbiet kemm verbalment permezz tat-telefon kif ukoll permezz ta' ittra mill-avukat li jippreżenta lis-sit mibgħuta f'Lulju tal-2019, Cutajar u Farrugia ma ħallsux lura l-flus. L-ittra ġudizzjarja ntbagħtet mill-avukat Edward De Bono.